Ftit ġimgħat bogħod mill-elezzjoni ġenerali, il-Ministri fil-Kabinett ta' Roberta Bela għadhom qed jinqabdu fuq siq waħda mingħal ħaġa u mingħal oħra. Fosthom il-Ministru Owen Bonnici li nqabad fuq siq waħda meta mistoqsi minn Net News dwar kemm qed jalloka riżorsi umani tal-Ministeru fil-kampanja elettorali personali tiegħu. Fil-fatt u baqa jdur mal-lewża mingħajr ma jgħid biċ-ċar kemm l-impjegati fil-Ministeru ikunu fl-4 uffiċċji tal-kostitwenza tiegħu u li allura jgħinuh fil-kampanji elettorali. Madankollu spiċċa kważi weħel meta ammetta li l-Ministeru tiegħu jinkludi impjegati li jaħdmu fis-sezzjoni tal-Customer Care għalkemm baqa' ma ċaħad fl-ebda ħin li dawn jaħdmu fl-uffiċċji tal-kostitwenza. L-impjegati tal-Ministeru tiegħek. Ġifieri jiena li interessanti ħafna Servu fl-uffiċċju tal-kostitwenza li interessanti ħafna jiena nenfasizza li aħna gvern li tkun qrib in-nies u gvern li jisma' lin-nies u jagħti importanza lil ħin li jagħti biex jisma' n-nies u jservi lin-nies. Issa jekk jiena meta nkun hemmhekk ikolli uffiċjali assistini, imma jiena personalment ikun hemmhekk. Minnaħa l-oħra l-Ministru Owen Bonnici qal li mill-4 uffiċċji ta' kostitwenza wieħed minnhom u tiegħu u 3 l-oħrajn mikrija għalkemm ma qalx kemm dawn jiswew flus. Minnaħa tiegħu il-Ministru Edward Zammit Lewis inqabad fuq siq waħda wara li l-medja u propagandisti tal-Partit Laburista spiċċaw jattakkaw lil Jeremy Gingell, impjegat fl-uffiċċju tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan kif wara li l-medja Laburista attakkat lil Gingell għax qalu li kienet jirrekordjhom minn taħt meta ma kienx il-każ. Anke uffiċjali fil-Ministeru ta' Zammit Lewis spiċċaw jirrekordjaw din id-darba b'mod sfaċċat lil Net News. Dan l-mod kif il-Partit Laburista uża l-propagandist Karl Sanjo Navarra li jitħallas 20,000 ta' euro mill-Air Malta fil-waqt li għadu jagħmel programm fuq Super One biex ixewwex lil partitari kontra l-impjegat fl-uffiċċju tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Naraw x'għandu hemmhekk fil-but. Kombinazzjoni kellu mobile maqlub biex jirrikordja lill-ġurnalist. B'mod sigret ovvjament. Ħanaraw iktar mill-viċin jekk jogħġbok. Mara. Sfaċċatament, emmeda biex tiffilmja l-ġurnalist li qed isaqsi il-mistoqsija u tajdu li allura. Imma da għaliex il-wannu nkunu ostili lejn il-wan bħala Partit Nazzjonalista l-istess persuna warah u din id-darba mhux waħda. Iżda 2 biex jiffilmjaw lill-ġurnalisti. Għal daqxej jista' jilbes GoPro ma' moħħu. Saħansitra l-Partit Laburista kien qal li dan l-att ma kien xejn ħlief spjunaġġ. Iżda fil-verità kemm ġurnalisti ta' Net News kif ukoll ġurnalisti ta' kmamar oħrajn tal-aħbarijiet ikunu regolarment irrekordjati minn uffiċjali differenti waqt li jkunu qed jistaqsu lill-Prim Ministru, lill-Ministri jew lis-Segretarji Parlamentari. Bħal f'dan il-każ meta 3 uffiċjali fil-Ministeru ta' Zammit Lewis irrekordjaw il-mistoqsijiet kollha li sarulu. Iżda Zammit Lewis dan il-każ jitrattaħ b'mod differenti. Il-kollega fl-uffiċċju tiegħek qiegħda tispjuna lill-medja taħseb. Il-kollega fl-uffiċċju tiegħi. Xej il-kollega. Ħaddiem fl-uffiċċju tal-kap tal-Partit Nazzjonalista ġie attakkat mill-medja Laburista li qed jispjuna l-medja. Il-kollega tiegħi li tkun regolari di il-kollega tiegħi tkun qed tara li dak li qed ngħid jiġi rapportat fedelment fuq il-medja tagħkom. Qatt ma tispjuna xejn anzi inti għandek kull dritt bħala membru tal-ġurnalisti li staqsini kull domanda rrid. Għaliex ħaddiem fl-uffiċċju tal-kap tal-Partit Nazzjonalista ġie attakkat bispjuna. Joħattini dak u xogħolok u jien nirrispetta xogħolok u għalhekk qiegħed hawn nirrispondi kull domanda li tagħmilli. Fuq kollox u spiċċa jiddefendi Emil il-preżentatur u propagandist tal-Labor.